Żewġ irġiel minn Nepal jinsabu fil-periklu tal-mewt wara li kienu involuti f'inċident ta' traffiku fl-Imsida. Il-każ seħħ għal-ħabta ta' 9:09 ta' filgħaxija. Fil-ħabta kienu involuti Toyota Vitz misjuqa minn Eritrean ta' 21 sena residenti ta' Slima u mutur misjuq minn raġel minn Nepal ta' 28 sena. Fuq il-mutur kien hemm ukoll raġel ieħor minn Nepal ta' 29 sena. Tim mediku tal-ewwel għajnuna u ambulanza ħadet li żewġ irġiel minn Nepal l-isptar Mater Dei sabiex jingħataw il-kura meħtieġa. Aktar tard huma ġew iċ-ċertifikati li qegħdin isofru minn ġrieħi ta' natura gravi. Il-Maġistrat tal-Assa Doreen Clark ġiet informata bil-każ u ħatret inkjesta. Raġel ta' 61 sena minn Rabat jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' minn għoli fit-triq San Miżun il-Furjana. Tard il-ħadd bil-lejl. Immedjatament fil-post waslu l-Pulizija tad-Distrett kif ukoll tim mediku li tal-ewwel assistenza. Aktar tard ir-raġel ittieħed l-Isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji u jinsab fil-periklu tal-mewt. Mill-investigazzjonijiet li saru rriżulta li l-vittma waqa' minn għoli waqt li kien fil-ġnien li hemm biżwid San Miżun u spiċċa fit-triq. Dwar il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.